Mill-ħamis, żgħażagħ fost oħrajn se jibdew jibbenefikaw minn skema ta' għajnuna finanzjarja mogħtija mill-Gvern fil-ħlas tad-depositu tal-10% għall-ewwel proprjetà tagħhom. Din l-iskema se ssir b'investiment ta' 3 miljun euro u li minnu huwa stmat li jgawdu 300 applikant. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes u l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qalu li din l-iskema se tgħin żgħażagħ li jkunu eliġibbli li jisselfu mill-bank biex jixtru l-proprjetà tagħhom iżda ma jkollhomx biżżejjed likwidità sabiex iħallu id-depożitu. Għal dan il-għan il-Gvern issieħeb mal-banek APS u l-Bank of Valletta u l-Gvern se jsellef somma ta' aktar minn 17,000 euro mingħajr imax. Il-Gvern qed jagħmel tajjeb għal dan id-depożitu billi jislef 17,500 euro li dawn ikunu mħallsa fuq 25 sena u f'dak il-perjodu il-Gvern qed jiggarantixxi l-interessi u l-imax għal din is-somma finanzjarja. Dawk il-beneficjari li jħallsu s-somma lura dovuta f'inqas minn 5 snin se jkunu qed jibbenefikaw minn tnaqqis ta' 5% mis-somma dovuta. Filwaqt li dawk li jħallsu s-somma lura f'perjodu ta' bejn 5 u 10 snin se jkunu qed jibbenefikaw minn tnaqqis ta' 2% mis-somma dovuta. Dawk eliġibbli għal din l-iskema huma persuna waħida li għandha bejn il-21 u 30 sena u għandha dħul annwali ta' bejn 19 u 25,000 euro. Persuna waħida li għandha bejn il-31 u 39 sena u għandha dħul annwali ta' bejn 25 u 53,000 euro. Jew koppja ta' bejn 21 u 39 sena li għandhom dħul annwali f'daqqa ta' bejn 19 u 35,000 euro. Il-Ministru għall-Finanzi u s-Servizzi Finanzjarji Edward Cicluna qal li bħala Gvern jagħti priorità kbira lil qasam tal-housing għaliex huwa parti kbira mill-basket tal-konsum tal-familji. Diskussjonijiet mal-banek nidħlu biex nindirizzaw bżonn ta' żgħażagħ illi mhux dejjem ikunu ċirkostanzi biex jixtru jottienu dik il-proprjetà. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet ġie ffirmat ftehim dwar dawn l-iskemi bejn l-Awtorità tad-Djar u l-Banek. Bil-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar fisser kif parti mill-missjoni tal-Awtorità hija li taħdem biex aktar nies isiru sidien ta' djarhom. Barra tipprovdi akkomodazzjoni affordabbli huwa wkoll li tkompli tippromovi biex aktar u aktar persuni jsiru sidien ta' djarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.